li tħadd komplu ċemplu għal-Putin. Ekku, u fil-fatt qed jgħiduli li għandna. Xahar biss il-bot mill-maratona annwali ta' Puttinu il-bieraħ l-ewwel sinjal ta' solidarjetà mill-poplu Malti lejn il-laqda li tant tagħmel ġid. Ftit iktar minn €900,000 nġabru b'riżd il-laqda waqt programm televiżiv fuq ix-Xandir Nazzjonali l-ġimgħa fil-għaxija. Waqt l-istess programm ħadu sem diversi persuni li bbenefikaw u qed jibbenefikaw minn Puttinu Cares u tkellmu dwar l-esperjenza tagħhom. Is-somma miġbura ta' ftit aktar minn €900,000 ser tingħaqad ma' somma li mistennija tinġabar waqt il-maratona annwali ta' futbol fil-bidu ta' Mejju li ġej. Sa dan it-tant għaddejjin ġmielhom il-preparamenti għal din id-9 edizzjoni tal-maratona annwali ta' Puttinu fil-Grounds tal-Marsa. Dis-sena l-maratona li tiftaħ bħas-soltu bl-ewwel daqqa ballun tal-President ta' Malta George Abela se ssir fit-tmiem il-ġimgħa ta' bejn tlieta u l-5 ta' Mejju li ġej. Ta' kull sena laqda Puttinu jkollha bżonn madwar €700,000 biex tajn tfal morda bil-kanċer u l-ġenituri tagħhom li jkollhom bżonn għajnuna biex jitilgħu l-Ingilterra. Is-sena li għaddiet waqt it-tmien edizzjoni nġabret is-somma ta' €940,000. Flus li fl-aħħar xhur intużaw biex ikomplu jitħallsu l-appartamenti li qed jimnew tfal u l-qraba tagħhom li jmorru l-Ingilterra biex jingħataw kura għall-kanċer. Bil-ġenerożità li l-poplu Malti dejjem juri għal din laqda. Puttinu Cares tittama li fil-maratona ta' din is-sena tinqabes is-somma ta' €1,000,000.